Aktar minn 23,000 persuna matul is-sena li għaddiet ma baqgħux imċaħda severament mill-aktar affarijiet bażiċi. Dan irriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wriet li matul is-sena li għaddiet ir-rata ta' persuni fil-faqar naqset għal 3.3% minn 4.4% fl-2016. B'reazzjoni l-Ministru Michael Falzon għalli rata ta' persuni f'sitwazzjoni ta' dak li jitqies bħala faqar assolut issija lanqas qatt osservata mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Naħseb li l-għanet tridu nimrimarkaw kemm kellna aħbar tajba, l-huma aħbar tajba li l-persuni fil-deprivazzjoni materjali severa naqsu l-ammont ta' 14,000 u għal-iktar numru baxx li qatt irreġistra pajjiżna minn kemm ilha tinżamm l-istatistika. Ta' min jgħid illum qed nitkellmu fuq terz ta' dak li kellna fl-2012 dik hija xi ħaġa pożittiva immens. Naħseb huwa pożittiv ukoll il-fatt li bi provi issa qed nixxinna l-ġid li qed joħloq il-pajjiż bil-provi qed jilħaq iktar u aktar nies. Ta' min jinnota li fil-waqt li fl-2012 ir-rata ta' persuni f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa f'Malta kienet ta' 10.2% u għola mill-medja Ewropea, is-sena li għaddiet ir-rata f'Malta kienet anqas minn nofs il-medja Ewropea. Bejn l-2007 u l-2012 ir-rata ta' nies f'sitwazzjoni ta' faqar assolut f'Malta kienet irdoppjat. Aktar minn nofs din iż-żieda kienet seħħet fl-aħħar sena qabel il-bidla fil-gvern, żmien li matulu kien hemm ukoll tkabbir qawwi fil-qatt. B'kuntrast fl-2017, in-numru ta' persuni f'Malta li kienu f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa naqas għal 14,000 persuna. B'hekk f'5 snin kien hemm 23,000 persuna li nħarġu minn din il-qagħda mwera. Dan ifisser li s-sena li għaddiet kien hemm 3 persuni f'qagħda ta' ċaħda materjali severa għal kull 10 persuni li kien hemm fl-2012. Dan it-tnaqqis ġie reġistrat fost l-etajiet kollha, filwaqt li fil-5 snin qabel il-bidla fil-gvern kien hemm żieda ta' 2,000 persuna anzjana f'faqar assolut, fl-aħħar 5 snin din iż-żieda ġiet imreġġa lura kompletament. Daw riżultati huma totalment kontra ta' dak li kien jiġri taħt gvernijiet nazzjonalisti fejn kellek bejn l-2007 u l-2012 żieda ta' aktar minn 20,000 fejn jidħol in-nies li qed ibatu minn severe metal deprivation. Bil-maqlub dan il-gvern f'perjodu ta' 5 snin irnexxielu jagħmlu division by 3.